F'din il-katakezi tiegħi ser nkomplu nirriflettu dwar il-bruda spiritwali. Hekk dal-aħħar bad din it-tema sabiex nirriflettu fuqha flimkien għaliex inħoss li hija bżonn ħafna fil-mixja tagħna għax faċilment il-kull kemm aħna neħtlu f'ċerta bruda spiritwali. U tlaqna eżisti riflessjoni tagħna minn silta li nsibu fil-ktieb tal-Apokalissi propju kapitlu 3 il-vrus 14 u 15 meta darba minnhom f'dawn is-seba' knejjes li nsibu fl-Apokalissi b'messaġġ għalihom mill-mulej, il-Knisja tal-Odiċea il-messaġġ ikun dan. Dan jgħidlek l-ammen, ix-xut fidil u veru. Minnu il-bidu tal-ħolqien ta' Alla, jiena naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun. Mhux li kont jew kiesaħ jew sħun, u hekk la darba inti biret u la sħun u lanqas kiesaħ, jien ser nobsqok minn ġo ħalqi. Hawnhekk issistied il-kelma turina kemm hija kelma ibsa. Però hija kelma li titfejjaqna. Meta jgħid li mhux li kont biret imma la inti sħun u lanqas kiesaħ, imma la inti biret la sħun u lanqas kiesaħ il-bruda spiritwali, jien se nobsħok minn ġo ħalqi, ġifieri m'għandikx aktar relazzjoni miegħi. U rajna eżistijaj il-karatteristiċi ta' persuna li hija birda, rajna wkoll x'inhi eżatt il-bruda spiritwali u fl-aħħar katakezi bdejna naraw il-kawżi li wasluna għal bruda spiritwali. Rajna l-ewwel waħda d-diżappunt, it-tieni rajna l-materjaliżmu, it-tielet rajna l-kompromessi mal-mentalità tad-dinja u r-raba' kawża rajna meta nifqu nitolbu. Illum ħankomplu eżisti b'xi kawżi oħrajn illi hekk fl-opinjoni tiegħi iwasluna l-bruda. Il-ħames kawża li nixtieq nitkellem dwarha hija meta nieqfu inqerru. Il-fatt fih innifsu maħbubin tiegħi li aħna nersqu għas-sagrament tal-qrar, il-fatt fih innifsu li aħna nersqu għas-sagrament tal-qrar lilna iżommilna dejjem biex ngħidlek on our tiptoes. Iżommna dejjem nikkonsidraw il-kuxjenza tagħna. Minn qrara l-oħra suppost inkunu attenti, viġilanti, nassu fuqna nfusna. Meta aħna nifqu nqerru, u allura anke nifqu li konna mument biex nirriflettu fuq il-ħajja tagħna. Nifqu biex nirriflettu l-kuxjenza tagħna fejn qiegħda. Faċilment bil-mod il-mod kollox jiġi xejn mhu xejn. Tista' tgħid imma jiena nirrifletti waħdi fil-qalb tiegħi. Tista' tgħid li jiena nitlob maħfra direttament il-Alla. Però propju fil-mument meta inti qiegħed tistqarrid nubiet tiegħek fil-Knisja fil-komunità huwa li int bħala membru tal-komunità nisranija, bħala membru ta' dik il-Knisja li Alla jrid jidħol f'relazzjoni magħna mhux biss b'mod personali, imma anke b'mod komunitarju, inti qed tkun accountable mhux biss quddiem Alla ma quddiem l-aħwa, fil-figura u l-persuna tas-saċerdot. Il-fatt li aħna nistqarru d-nubiet tagħna eżisti l-persuna oħra li hu l-qassis li jaħfrilna f'isem Alla x'Ġesu hekk irid, il-qrar ma vvintatux il-Knisja, il-qrar ħallihunna Ġesu. Il-fatt li aħna dan nagħmluh inżommu lil nfusna on the alert. Meta dan jieqaf eżisti koll il-ħażen fil-ħajja tagħna jibda jindara. Illum il-kuxjenza tmissek, għada tmissek, pitada tibret, pitada ma tibqa' tgħidlek xejn aktar. U allura rridu noqogħdu ħafna attenti. Eżisti li il-qalb tagħna tkun verament f'posta. F'dak li hija l-istqarrija tad-dnub tagħna. Meta aħna dan nifqu nagħmluh, kollox jibda jindara. Kollox jibqa' dieħel f'ħajjitna isu xejn mhu xejn. Kif nifqu nqerru, issa ir-reżistenza għal ħażen u allura reżistenza għad-dnub għal-jien għal-mentalità tad-dinja, reżistenza għax-xitan, tibda tieqaf fil-ħajja tagħna.
insibu lilna nfusna weak, dajfa. Il-ħażen jibda jsir parti minna u x'jibda jiġri eżistijaj? Il-ħeġġa għal Alla, ir-radikalità biex tgħix il-Vanġelu tibda tonqos, tibda tagħmel kompromessi ma' dnub u hija u dimi xejn u mhux kulħadd jagħmel hekk u mhux jinbista u jien noqgħod inqerdi se noqgħod niskrupla. L-iskruplu huwa meta m'għandekx tħossok ħati, mhux meta għandek tħossok ħati. Eżistijaj. Jekk xi ħadd minnkom ilu ma jqer inħeġġiġkom mill-qalb. Ma tqerx illum ma tqerx għada, ġimgħa wara l-oħra, xahar wara ieħor, sena wara oħra u tibred spiritwalment. Jekk din il-kelma qed issibek għażissija eżis oħti, f'sitwazzjoni li ilek ma tqer, minn qalbi inħeġġek, minn qalbi ninkuraġġik, sib saċerdot u ersaq lejn il-qrar. Jekk forsi ma tqerx għaliex kellek xi esperjenza negattiva ma xi saċerdot, fittex ieħor. Inti jekk ikollok esperjenza qarsa mal-hairdresser, mat-tabib, mal-avukat, ma tmurx aktar għand hairdresser, għand tabib u għand avukat, jew għand spiżjar, tfittex ħadd ieħor. Hekk fl-affarijiet spiritwali tagħna eżistijaj. Jekk iltqajt ma xi ħadd li ma raqtikx, li ma femikx, li tħoss li ma ġabx ruħu kif kellu jġib ruħu fis-sagrament ta' qrar, fittex il xi ħadd ieħor, mhux tabbanduna is-sagrament ta' qrar. Meta nabbandunaw is-sagrament ta' qrar nagħmlu ħsara lir-ruħ għażiża tagħna. Eżistijaj. Ejjew ma nitbedux minn dil-lajn tal-grazzja. Anke li x-qrar mhux biex jaħfer id-nubit tagħna. Imma l-qrar fih Ġesu jagħtina l-qawwa tiegħu. Il-qrar fih Ġesu ikebbes fina il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Fil-qrar allura ħanna mhux biss nirċivu l-maħfra imma nirċivu l-grazzja. Kontra dak id-dnub. U allura tażgur li ma nibqgħux birda jekk il-qrar nagħmluh kif għandu jkun, nitolbu, niddisponu lil nfusna, l-indiema tkun ġenwina, nagħmlu l-isforzi kollha tagħna. Eżissi, ma nistax inħeġġiġkom biżejjed u ngħidilkom is-sagrament tal-qrar kemm huwa importanti fil-mixja tagħna għall-inqas jiena wieħed mis-sagramenti li nsibu ta' għajnuna kbira. Il-qrar u l-qrar ta' spiss. Li quddiem id-djufija tagħna u d-nubit tagħna mhux kollox jgħaddi. Għaliex meta nifqu nqerru nerġa' ngħid u ninsisti kollox isir xejn mhu xejn. Is-sitt kawża li xnaqgħu fil-bruda spiritwali eżistijaj hija meta niqfu nagħmlu l-karità. Qed ngħid nifqu nagħmlu x'aħna bħala nsara, in-nisrani radikali huwa dak li jagħmel il-karità. Il-karità hija parti mill-lifestyle tiegħu. Inħobbu l-fqir, inħobbu l-minubatut. Il-karità x'tagħmel int ma tibqax fiċ-ċentru. Mhux kollox idur miegħek imma inti ddur madwar il-bżonnijiet tal-oħrajn. Dik hija l-imħabba. Meta aħna nifqu nħobbu b'dak il-mod eżistijaj, aħna nibdew nibirdu. Aħna rridu nkunu radikali, imħeġġin, mhux birda, fil-imħabba l-ewwel qabel kollox. Meta nieqfu nagħmlu l-karità, nifqu nħobbu. U allura l-bruda tibda tidħol. Meta inti tieqaf tuħu ħsieb il-ħadd ieħor, meta inti tieqaf tagħmel l-opri tal-ħniena, meta inti tieqaf tgħin il-minu batut, iżżur il-priġunier, tiżżur il-minu marit, meta inti tieqaf jimpurtak, jinteressak, meta inti tieqaf li jkollok qalb għall-oħrajn, inti tibda tibret. L-imħabba tiegħek lejn Alla, l-imħabba tiegħek lejn il-proxmu tibda ssir imħabba ta' ħafna u ħafna kompromessi. Sa fejn u kif u mhux iżejjed u karità ma sakemm ma tolqotnix personalment il-ħaġa biss minn sejjed tiegħi u f'xi okkażjoni. Meta nifqu eżistej mbagħad niġu wisq konxi tal-bżonnijiet tagħna għax jien għandi bżonni hekk għax il-familja trid hekk għax il-djum hekk u hija vera. Però kif kollox jibda jdur madwari, madwar familti, madwar uridi, madwarna biss u l-karità barra minna tieqaf, allura nibdew nibirdu eżistej. U l-karità mhix biss il-karità materjali. Il-karità hija wkoll il-karità spiritwali li jiena nxandar il-kelma tal-Alla. Jekk jiena nieqaf inxandar il-kelma tal-Alla, jiena nibret mill-ħeġġa tiegħi għall-Evanġelu. Jekk jiena nieqaf milli
konxament nevangelizza, allura nwassal Ġesu bil-kelma, bl-eżempju, bl-opri ta' karità, jekk jiena konxament nieqaf nagħmilha, il-ħeġġa biex nevangelizza tibda tieqaf. U nibda nagħmel kompromessi, mhux biss mal-fatt li ma nevangelizzax, imma nibret ukoll mhux biss dwar l-entużjażmu biex inxandar il-Kristu, imma nibret saħansitra u nagħmel kompromess mal-istess messaġġ ta' Kristu. U għax ħafna nies il-Ġesu ma jridux, għax ħafna nies ħossu l-Evanġelu jibes, nibdew anke aħna eżistijej nibdew nagħmlulu inxaqquh lehem u nxaqquh law il-Vanġelu. U di mhux biss li fuq il-personali, meta jkun la komunità li mhix tevanġelizza tibda tibret fil-ħajja tagħha. Il-termometru ta' kemm komunità hija mħeġġa l-Alla hija kemm trid tevanġelizza, mhux kemm trid titlob fiha nfisha, dik hija importanti, imma kemm trid toħroġ mill-mumenti tat-talb u minn nfisha biex twassal Ġesu. Inti sta jkollok komunità, parroċċa, playgroup, komunità oħra, eċetera, illi fejn it-talb tagħna nieħdu pjaċir nitolbu, eċetera, nidru meħeġġin imma ħadd ma jrid joħroġ miċ-ċenaklu. Irridu nibqgħu ġewwa magħluqin għax nibżgħu mid-dinja barra nxandu l-Ġesu Kristu. Noqdu attenti x'dak li jista' jidher imħeġġin jista' jkun warajh hemm maskrata biża' u bruda fuq livell ieħor eżisti. U rridu naraw kemm anke fil-komunitajiet tagħna jekk hux kollox qed idur madwarna jew jekk irdux ninfetħu għall-oħrajn u ningħataw għall-oħrajn għax nistgħu nibirdu meta nifqu minn din il-karità anke komunitarja fil-mixja tagħna. Is-seba' eżisti kawża għaliex xi drabi aħna nibirdu mill-Vanġelu, nibirdu mill-entużjażmu tagħna għal Ġesu, milli nkunu radikali wara Kristu. Hija nibdew jitlu f'ħajjitna modelli ideali illi m'għandhomx valuri u stil ta' ħajja nisranija. Meta jkollna pereżempju ċelebritajiet u din mbagħtu ħafna minna li mhumiex insara, pereżempju kantanti, politiċi, film stars, modelli, atturi, kittiba, meta inti jkollok hekk daw iċ-ċelebritajiet fid-dinja illi l-lifestyle tagħhom, il-mod kif huma jgħixu, il-mod kif huma jirraġunaw, il-mod kif huma jiddeċidu, il-mod kif huma jitkellmu, mhuwiex ispirat minn Kristu, imma huwa ispirat mill-mentalità tad-dinja. U għax daw ikunu nies li inti tammira, għax daw ikunu nies li inti ħinkollu segwi fil-ħajja tiegħek, dawn jinfluenzawk il-modell li inti għandek f'ħajtek, jinfluenzawk u nixtieq kull wieħed waħda minna naraw ftit jekk hemm xi persuna li għalina hija ideali illi għax mhix nisranija, allura anke fina birdet l-entużjażmu tagħna Kristu. Persuni eżisti li għandhom ma nuża kelma jibsa fissazzjoni fis-soap operas tat-television. Jispiċċaw jirraġunaw kif jirraġunaw daw is-soap operas. Persuni li huma aspiranti minn opinjonisti u preżentaturi ta' programmi jispiċċaw jirraġunaw bħalhom. Araw kemm żgħażagħ pereżempju jilbsu jġibu ruhom kif iġibu ruhom ċerti kantanti. U jekk daw il-kantanti mhumiex ispirati mill-fidi nisranija, allura ċerti żgħażagħ jagħmlu bħalhom. Jekk kantanti jieħu droga jieħdu droga, jekk jilbes salib bil-maqlub jilbsu salib bil-maqlub. Jekk ikanta mużika li offensiva jisiru bħalhom. Jekk jilbsu b'ċerta stilek kollox imdalla misiru bħalhom. U jekk daw m'għandhomx il-fidi jispiċċaw jitilfu l-fidi bħalhom. Aħna ir-role models l-ideali fil-ħajja tagħna jew ibirduna jew ħeġġuna. Bil-maqlub huma l-modelli nsara li huma l-qaddisin. Eżisti l-Knisja lek tippreżentanna l-qaddisin għax taf l-qaddisin kemm jitolbu għalina l-interċessjoni imma anke l-eżempju tagħhom li neħeġġiġna. Meta inti taqra ħajja ta' qaddis inti titħeġġeġ. Imma bil-maqlub, meta inti l-modelli tiegħek tal-ħajja, tal-filosofija tal-ħajja, tal-viżjoni tal-ħajja, mhumiex nies li huma nsara, anzi li huma nies anti nsara, inti tibda tibreta x'issir bħalhom. U l-irdu nistaqsu wkoll jekk jistax ikun il-bruda li waqgħet fiha spiritwali hijiex ħanidwek ispirata għandix bħala kawża modelli li inti għandek ta' persuni li ma jħadnux il-fidi nisranija ma speċjali kif jgħixu kif jitkellmu.
It-tmin kawża eżistijaj tal-bruda spiritwali tista' tkun il-ħbiberija. L-ewwel ittra lill-Korintin, kapitlu 15, verus 33-34, San Pawl jgħidilnek la titqarqux il-ħbiberija ħażina tħassar id-drawwiet tajba. Erġgħu għal sensikom kif għandu jkunu tidinbux u bajpa likom ngħidu xi ħud minnkom ma jafux balla. Eżisti hija kelma ibsa hawnhekk li San Pawl, il-ħbiberija ħażina tħassar id-drawwiet tajba u jgħidilna titqarqux. U din hija vera eżisti. Inti jista' jkun kont persuna li kont imħeġġa, kont f'komunità, kellek esperjenza qawwija ta' Ġesu b'xi mod fil-ħajja tiegħek, kont evanġelizza. U mbagħad bdejt tagħmilha ma' ħbieb illi fejna fihim fuq il-post tax-xogħol, nies li m'għamlux din l-esperjenza, nies li ma femux din l-esperjenza li inti għamilt. U jgħidulek isma' u toqgħodx tiffissa ta' dan għamilt mura l-quddies mhux biżejjed 3 kwart darba fil-ġimgħa xi ma fejn qudies kuljum, xi ma fejn toqgħod titlob ir-rużarju, xi ma fejn toqgħod taqra kelma ta' Alla, xi ma fejn tagħmel dan kuljum saħansitra, xi ma fejn toqgħod titkellem dwar Ġesu, min emmen imma toqgħodx tiffissa issa. Eżisti faċilment daw it-tip ta' ħbieb lilek ittelfuk min-nar tal-Ispiritu li beda jaqbad fik. Flok sibt ħbieb li qabdu n-nar, isibt nies li jitfu n-nar. U din eżistijaj tiġri ħafna drabi. Tiġri il-biberiji tagħna jinfluenzaw immens jekk aħna nibirdu spiritualment jew nitħeġġu spiritualment. U din għardu kunu konxi tagħha u naraw bl-ikbar onestà in-nies li aħna mdawrin bihom, in-nies li aħna qegħdin indawru lil nfusna bihom, in-nies li iktar li huma qrib tagħna għax il-ħbieb huma dawk li huma qrib tagħna, irdu nirrealizzaw x'impatt spiritwali qegħdin iħallu fuqna. Għax id-drabi jistgħu jħallu impatt spiritwali pożittiv li kebsu in-nar tal-Ispiritu fina, imma xi drabi jistgħu jħallu impatt spiritwali negattiv li jitfu in-nar tal-Ispiritu fina u jberduna. Mhux faċli sisti biex ikun tant inti tkun ħabib ma' xi ħadd li qed jitfilek il-fidi u tkun kapaċi taqaflu. Jew saħansitra tgħid jien dan jekk ħanibqa' miegħu ħanibqa' magħha, dan se jtellif li ruħi. Dan se jtellif il-fidi. Aħna rridu nipproteġu l-fidi tagħna anke mill-iktar nies li huma l-qalbna u eżis għalina jekk itelfuna l-ħajja spiritwali tagħna. Eżisti. Ma nistgħux naffordjaw insiru nies birda bħalhom. Mhux biex niġġudikaw nħossuna ħjar, le, imma biex l-esperjenza tal-imħabba tagħna lejn Alla tkun esperjenza radikali. Ġesu lil Pietru li tħobbni inti iktar minn dawn, tħallix il-dawn inaqsu xi ħaġa mill-imħabba tiegħek lejja. Aħna rridu il-ħallu l-mulejja minna dal-mistoqsija. Tħobbni lili iktar milli tħobb il-bib? Les li tiġħad lili qudiem il-bib tiegħek biex tintoġob. Meta jippruvaw għaw kaċċajt, meta jridu kalawk u tibda tibred bil-mod il-mod. Għax toħroġ ma' ħbieb li ma jmorrux il-qudies, għal-bidu tibda tistragilja, sibħin ma tgħidilhomx, u mbagħad il-kumpanija toġbok, toħroġ bħalhom, iddum bħalhom, tagħmel bħalhom u tibda tara l m'hemmx fejn tmur qudies bħalhom ukoll. U dik il-fjamma li kellek xi darba tibda tibred. Eżisti. Hekk jew nkunu konxi kemm il-ħbiberija tagħna, il-ħbiberija ħażina tħassar drawwiet tajba. Id-disa kawża li tista' tkun hekk fl-oriġini tal-bruda tagħna hija il-medja. Aħna ngħixu f'dinja eżistieri, aħna ibbombardjati bil-medja, ġifieri kull wieħed u waħda minna, ġifieri min ma jarax television, ma jismax radio, ma jaqrax gazzetta, ma jsegwix l-internet, ma jsegwix il-Facebook, Twitter, social media, messaġġi fuq il-mobiles. Ġifieri kollox għandna, aħna l-medja qiegħda fl-arloġġ, qiegħda fil-mobile, qiegħda fil-tablet, fil-computer, kull imkien u hija grazzja mhix xi ħaġa ħażina. Però kemm faċilment eżisti il-medja llum toħdilna ħafna ħin, mhux speċjali, kemm saret sfida għal min jitlob. Jekk it-talb qedtilkom li meta nifqu nitolbu nibirdu, waħda mill-isfidi kbar li għandna llum hija il-ħin. Ħafna nies jgħidulek m'għandix ħin nitlob,
Però mbagħad tinduna kemm qattaw ħin fuq l-internet, kemm qattaw ħin fuq Facebook, kemm qattaw ħin fuq chatting, kemm qattaw ħin jaraw television u jisimgħu aħbarijiet u programmi u ma nafxiex. U meta nqattaw ħafna ħin mhux biss innaqsu ħin mit-talb jew dmirijiet oħrajn tagħna, imma x'nixorbu mill-medja. Dik inti kollu ddur fuq il-medja u daqqa tara pornografija l-hemm u daqqa tisma' argument kontra l-Knisja law u darba tisma' kontra favur l-abort, jew favur id-divorzju, jew favur l-eutanasja, jew favur żwieġ li mhuwiex skont il-pjan ta' Alla. Eżisti tibda tixrob dan kollu, il-bombardament tal-medja, waħda wara oħra, il-qawwa tal-medja hija b'saħħitha. Hija b'saħħitha ħafna eżisti iktar milli naħsbu aħna. U faċilment ittellef jew tnaffar jew tnawwar jew tibberret in-nar tal-ispirtu fil-lub tagħna. Għaliex aħna nixorbu dik il-mentalità. Aħna nibdew induru madwar dik il-mentalità. Maħbub inti. Il-medja tnaqsinna mill-ħin għal xulxin u għal Alla, allura l-imħabba li xulxin u l-imħabba tagħna lejn Alla. Il-medja tibbombardjana, tini effett, b'mentalitajiet eżistijaj li jberduna, u t-tielet ħaġa xi drabi il-medja tikkundizzjonana min nagħmlu passi radikali biex aħna nħallu n-nar tal-ispirtu jaqbad fina. Jiġifieri aħna lesti mmorru x'imkien fejn m'għandniex internet biex nevanġelizzaw. Jew tikkundizzjonana x'iridu l-kumditajiet kollha tagħna biex imbagħad inkunu nistgħu nevanġelizzaw. Ma lesti nagħmlu sagrifiċċju li nċaħdu minn mezzi ta' komunikazzjoni biex inkunu nistgħu nxandru l-Kristu nidedikaw ħin għalih, etc. Maħbub inti. Hekk il-Knisja għandha bżonn tant persuni li huma mħeġġin għal Alla. Mhux qegħdin ngħidu li għandna ma nużawx dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni, gwajalina ma nużawhomx anzi, jistgħu jkunu mezz qawwi ta' evanġelizzazzjoni, però naraw x'effetti taħallu fina l-ewwel u qabel kollox. Anke meta nużawhom biex nevanġelizzaw. Ma nserħux moħħna illi għax ikonna il-latest technology allura għandna il-latest evangelization skills. Ma nserħux moħħna. L-evangelizzazzjoni eżistijaj hija frott tal-intimità tagħna mal-Alla, frott tal-qawwa tal-ispirtu fina. U jekk dan jonqos maħbub intijaj għax impoġġu l-fiduċja tagħna fil-mezzi oħrajn nibirdu minn ġewwa wkoll. U l-aħħar ħaġa hekk li isu dawn il-modelli, il-biberiji, il-medja u ħansemmi issa li għall-mużika bsum kollha huma affarijiet li jinfluwenzaw, mhux ħżiena fihom nfushom, ma jinfluwenzaw il-ħeġġa spiritwali tagħna. Il-mużika hija oħra. Forsi ftit nirrealizzaw l-impatt tal-qawwa tal-mużika li għandha fuq il-bniedem, imma jekk trid tkunu tafu ħarsu lejn il-kunċerti u taraw kemm nies jattendu l-mużika. Araw kif il-mużika hija użata f'kull qasam ħafna drabi, kemm tal-Knisja u kemm mhux tal-Knisja. Eżisti għandna kull stilu tipi ta' mużika li jaffettwaw nies differenti b'modi differenti. Il-mużika eżisti magħha kliem, u l-kliem li ġin nxorbu mill-mużika minn kantanti, etc. Ikun kliem xi drabi kontra l-fidi tagħna. Ikun kliem favur il-mewt mhux favur il-ħajja, favur id-droga mhux favur il-ħelsien. Eżisti. Il-mużika kapaċi b'dak li aħna nassorbu fiha, dak li aħna nkantaw u dak li aħna nibdew naħsbu nirraġunaw u ngħixu. Irrealizzaw ftit dak li aħna nkantaw u dak li aħna nirraġunaw, allura nibdew nibdew ngħixu. U jekk il-mużika tpoġġi fuq qalbna u fuq fomna u ġew moħħna u ġewwa fina, ispirazzjonijiet li idajfu il-fidi tagħna fi Kristu, il-ħeġġa biex inwieġbu bl-imħabba totali għal Ġesu li xulxin għax dik hija radikalità nisranija. Allura ma ndunawx kemm il-mużika telifna jgħid ma' każijiet fejn f'mużika satana persuni ġew influenzati mix-xitan li kellhom bżonn talba l-ħelsien kemm il-darba kelli sitwazzjoni tina stess li kien nitlob ma' persuni fuq dan il-livell. Eżisti. L-qawwa tal-mużika x'jista' jkollha, daw forsi huma każijiet iktar drammatiċi li jidhru, ma kemm ikun hemm każijiet iktar li aħna ma nindunawx. Din ixtieqkom tirrealizzaw eżisti b'daw il-kawżi li semmejt għal-bruda, darb'oħra naraw kif noħorġu mill-bruda spiritwali. Daw il-kawżi li semmejt kemm huma kawżi li jieħdlu bil-mod il-mod fina imma jaqirdu il-ħeġġa għal Alla. Jaqirdu minn ġewwa fina dak l-entużjażmu biex inwieġbu b'mod radikali għal Ġesu.
infakkarkom x'kienu d-diżappunt, il-materjaliżmu, il-kompromessi mal-mentalità tad-dinja, li nifqu nitolbu, li nifqu mmorru nqerru, li nifqu nagħmlu l-karità, il-modelli ta' ħajjitna, il-biberiji, il-medja u l-mużika. Dawn huma 10 affarijiet eżistiji illi faċilment jikkawżaw il-bruda spiritwali. Però l-aħbar it-tajba hija aħna maħniex kondannati għalhekk, imma daw li diftħu ngħinejna. L-aħbar it-tajba li l-Mulej jerġa' ikkebbes fina in-nar tal-ispirtu tiegħu, l-entużjażmu li jkunu mimlija balla biex inwieġbu b'mod radikali mill-ġdid. U għalhekk għandna bżonn anke lil xulxin li niġu flimkien, li nitolbu flimkien, li niġu flimkien bħala Knisja ħalli insaħnu biex ngħidlek, inkebsu f'xulxin mill-ġdid in-nar tal-ispirtu, in-nar li meta l-Knisja kienet miġbura flimkien fiċ-ċenaklu imtliet bih.